Tħabbru l-attivitajiet brabta ma' waħda mill-eqdem festi li niċċelebraw f'pajjiżna u li tiġi ċċelebrata fid-29 ta' Ġunju, dik tal-Imnarja. Din hija opportunità biex il-pubbliku jerħila lejn il-buskett u jduq ikel tradizzjonali Malti. Fost oħrajn se jkun hemm żona tfal kif ukoll ħafna attivitajiet oħrajn li jagħmlu din il-festa opportunità sabiex il-familja tgawdi flimkien. Il-programm ta' din is-sena se jkun imżewwaq b'ħafna attivitajiet bejn is-Sibt 24 u l-5 29 ta' Ġunju, kif spjega Xavier de Bonogrek, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Affarijiet Rurali. Il-Festa tal-Imnarja parti mit-tradizzjoni Maltija. B'hekk din is-sena flimkien mal-Kumitat Organizzattiv ħadna ħsieb li nagħtuha impetu differenti u naqsmuha fuq iktar ġranet. Din is-sena l-Festa tal-Imnarja tibda fl-24 u tagħlaq fid-29 ta' Ġunju. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li din hija opportunità biex niċċelebraw il-prodott lokali. Il-Festa tal-Imnarja fija sinifikat qawwi. Għaliex apparti il-fatt li fija niċċelebraw l-istorja, il-kultura u l-wirt ta' pajjiżna, din isservi wkoll ta' pjattaforma illi bija aħna nirringrazzjaw ix-xogħol kbir li jagħmlu r-raħħala u l-bdiewa tagħna. Fis-sinifikat reliġjuż tagħha l-Imnarja hija l-festa dedikata lil martirju ta' San Pietru u San Pawl u hija waħda mill-eqdem festi li nafu bihom f'Malta. Diversi studjużi tal-istorja jgħidu li din il-festa kienet diġà ċċelebrata fil-bidu tas-seklu 16, possibilment qabel ma ġew il-kavallieri f'Malta, possibilment fil-bidu tas-seklu 15.